Nixtiequ nuru l-prekupazzjoni kbira tagħna flimkien ma' tant nies oħra dwar l-abbozz ta' liġi li emenda l-Kodiċi Kriminali u li jekk approvat kif inhu mill-Parlament idaħħal l-abort f'Malta. Kien b'dan il-kliem illi bdiet littra miftuħa indirizzata lil membri parlamentari miktuba mill-isqfijiet Charles Scicluna, Anton Tewma u Joseph Kaljakurmi fejn saħħu li dejjem sar kull sforz sabiex jiġu salvati kemm il-ħajja tal-om kif ukoll tat-tarbija u fejn dan ma jkunx possibbli li jkunu salvati tnejn tiġi salvata l-om. L-isqfijiet qablu li l-affarijiet għandhom ikunu ċari legalment. Iżda nsistu li l-emenda mresqa mill-Prim Ministru Robert Abela ma tagħmilx dan, anzi tintroduċi xi ħaġa differenti totalment kif saħħu illi ma titkellimx biss fuq illi salva l-ħajja tal-om milli tkun f'periklu li tmut, imma titkellem ukoll fuq illi tellimina ħajja ġdida biex ħares is-saħħa. L-isqfijiet insistow illi din l-emenda ddaħħal l-abort bħalma turina b'mod ċar l-istorja ta' diversi pajjiżi li daħlu l-abort bl-użu ta' kelma saħħa b'riżultati korroħ immens ta' erda ta' ħajja umana. Ma spjegaw li l-emenda tajt li biex tħares is-saħħa ta' xi ħadd illi mhux fil-periklu tal-mewt tista' toqtol il-ħajja ta' ieħor. Din hija gravi ħafna komplu l-mexxija tal-Knisja Kattolika f'Malta filwaqt li sostnew li fejn is-saħħa teħtieġ il-kura għandha tingħata bisħieħ b'appoġġ u sosten kontinwu iżda qatt ma għandha tħares li toqtol il ħaddieħor. Finalment, ma saħħu illi li jħollu jorbot mhuwiex dak li jingħad bil-kliem imma dak li hemm miktub fl-abbozz ta' liġi kif ifissru tajjeb l-ispirti legali. Kliem illi juri illi l-emenda kif inhi iddaħħal l-abort u tagħtilok illi dan isir sa twelid.